Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. 4 snin ta' deċiżjonijiet, 4 snin man-nies u għan-nies. Il-Prim Ministru Robert Abela li nata l-ewwel mandat mill-poplu l-akbar wieħed li qatt irċieva Prim Ministru ta' Malta sovrana fl-istorja. Il-Prim Ministru li ffaċċja numru ta' sfidi. Ibda mill-pandemija li qudiemha motorx iżda bħal missier ta' familja kien deċiżiv. Laħaq il-bilanċ bejn is-saħħa tan-nies u l-ħarsien ta' kulħadd, anke l-ekonomija li qiegħda hemm għan-nies. Malta ħarġet b'saħħitha mill-pandemija mhux biss bitlaqqim ta' poplu li seta' jerġa' jdawwar ir-rota f'normalità sħiħa, iżda salva eluf ta' impjiegi bil-COVID Weight Supplement. L-irkupru mal-ewwel der li kien wieħed b'saħħtu jgħiduh l-esperti u l-istituzzjonijiet internazzjonali iżda fuq kollox ekonomija b'saħħitha fissret li l-Gvern ta' Robert Abela kompla jkun l-aktar wieħed soċjali. Fuq quddiem nett il-familji bżidiet fi Children's Allowance u l-ottijiet għal first time buyers, l-anzjani u l-persuni b'diżabilità fost oħrajn. Dr. Abela, il-Prim Ministru taċ-ċertezza, l-istabbiltà u s-serħan il-moħħ. L-istabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija frott għajnuna kbira li tal-Gvern għal familji u negozji. Il-prinċipji soċjalisti mħadna minn Gvern Laburista għal Malta ġusta tassew għandhom ukoll it-timbru Robert Abela. Għaliex nafu kif immexxu ġejna għaw u qed nitkellmu fuq l-ikbar żieda li qattajna fil-pensjonijiet 78 miljun euro żiediet fil-pensjonijiet. Nitkellmu fuq titjib fil-Work Benefit Child Bonus aktar b'saħħtu u dħul tal-allowance speċjali għal dawk li jibqgħu jistudjaw post sekondarja. 8 miljun euro oħra hemmhekk fi bwiet in-nies. Nitkellmu fuq l-ikbar programm ta' sosten soċjali li ddaħħal minn Gvern Laburista f'dawn l-aħħar snin il-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-inflazzjoni. 26 miljun euro oħra hemmhekk u għal darb'oħra mhux soppa msaħna kif qal ħadd ieħor sur President, aħna se nerġgħu nagħtu iċ-ċekkijiet tar-rifużjoni tat-taxxa. 26 miljun euro oħra hemmhekk. Sur President għalhekk fid-dawl għalhekk illi kontra l-isfida tal-inflazzjoni aħna qed immorru l-qudiem b'wiċċna minn qudiem il-poplu u nagħtuh dan il-pakkett soċjali b'saħħtu ta' aktar minn 150 miljun euro. Aktar minn 150 miljun euro. Robert Abela, Prim Ministru li saħħaħ is-settur tax-xogħol, laħaq patt soċjali mal-imsieħba u għolla l-paga minima nazzjonali, ħoloq aktar opportunitajiet ta' kwalità b'investiment f'setturi differenti, l-avjazzjoni, il-farmaceutika, f'industriji tal-futur. Malta baqgħet tirreġistra l-inqas rata ta' qatt u l-akbar tkabbir ekonomiku. Flimkien ma' proġetti kapitali fis-settur edukattiv, infrastrutturali u ambjentali, il-Prim Ministru kien deċiżiv anke f'bidliet kuraġużi li għal snin twal ħadd ieħor beża jagħmel. Dan huwa gvern illi ma jiddejjaqx jieħu deċiżjonijiet. Deċiżjonijiet li huma tajbin għallum u li joliedna igawdu minnhom għada wkoll. U l-Malta illi il-kol kemm aħna rridu għal uliedna, rridu issa infasluha flimkien il-ħin kollu. Ta' kuljum irrid nibqa' nisma' minn għandkom kif qed nagħmel l-aspirazzjonijiet tagħkom. Bidliet kuraġġużi li sfidaw l-status quo tal-establishment u l-konservattivi. Minn aktar drittijiet ċivili u bidliet biex aktar persuni jsiru ġenituri f'pajjiżna stess bir-riforma fil-liġi tal-IVF, għal riformi fil-liġi tal-kera u l-biela, għall-linja nazzjonali tal-ajru b'saħħitha u l-protezzjoni ta' saħħet l-om u l-professjonist. Robert Abela, b'esperjenza legali għamel riformi favur il-governanza u l-ġustizzja fil-kostruzzjoni bil-liċenzjar tal-kontratturi, xi ħaġa li ħadd qatt ma tżarda jmiss qabel, bidliet li komplew jimmodernizzaw lil dan il-pajjiż wara li rnexxielu joħroġ lil Malta mill-Grey List fi żmien rekord. U man ukoll fi kliemu li jisħaq li fejn seta' sar differenti u aħjar jieħu it-talimiet. Sfidi kurrenti bħall-immigrazzjoni li waslet biex il-Prim Ministru jieħu pożizzjonijiet soda anke fil-fora internazzjonali u fi żjarat importanti f'pajjiżi bħall-Italja, il-Libja u t-Tunezija. Kien hemm punt ta' konverġenza bejn numru ta' mexxejja llum kien illi l-problema tal-immigrazzjoni ma nistgħux nittrattawha f'nofs ta' baħar, imma rridu nittrattawha fuq l-art tal-pajjiż ta' tluq. Fuq kollox Prim Ministru li quddiem bidliet għal sfidi f'pajjiżna għaraf l-importanza tas-saħħa tal-komunitajiet tagħna, komunitajiet siguri u attivi bil-karatteristiċi tagħhom. Għalhekk nidaw wkoll fost inizjattivi oħra l-istrateġija għal Għawdex bħala gżira ta' villaġġi. Fassalna viżjoni li hija waħda adattata għat-tradizzjonijiet u għall-karatteristiċi ta' din il-gżira. Irridu Għawdex ta' villaġġi,
Biex nagħmlu dan għandna direzzjoni ċara illi tmexxi l-qudiem din l-istrateġija li rridu nibdew nimplementaw sa mill-budget illi ġej. Il-Gvern qiegħed iħares hemmhekk lejn aktar inċentivi biex jiddirezzjona l-investiment u l-għażliet ukoll ġewwa Għawdex li jaħduna lejn il-ħarsien tal-qalba tal-irħula. Quddiem l-akbar investiment ambjentali fi spazji miftuħa fil-komunità, l-ambjent mhuwiex biss it-tħaddir iżda fejn ngħixu l-ispazji madwarna, il-kwalità tal-arja u l-ippjanar. Prim Ministru li b'deċiżjonijiet li ħa ta' lura l-art taż-żonqor u fil-kottoniera lin-nies. Ta' ċertezza li ħonduq ir-rummin mhuwiex għall-iżvilupp u l-miri ambjentali bi pjanċar ta' rkupru qed ikompli l-ħaqhom b'ambizzjoni li nżidu aktar l-użu ta' enerġija alternattiva. Pjan ta' rkupru l-aktar ambjentali kienet qalet il-Kummissjoni Ewropea waqt il-ħruġ ta' pajjiżna minn pandemija u li komplet tikkonfermah waqt żjara tal-President tal-istess Kummissjoni fl-iskola primarja tan-Nadur. And indeed, you have chosen to dedicate almost 70% of this investment to climate objectives. This is way more than the European average. That's excellent, and I really want to thank you for that. You are among the first countries to increase the share of renewables in your energy mix. Robert Abela, l-Prim Ministru li kiseb l-akbar pakket ta' fondi mill-Unjoni Ewropea. Il-mexxej li stabbilixxa ruħu fil-fora internazzjonali ma' mexxej oħra kbar u li reġa' ta' viżibilità lill-Mediterran. Il-mexxej li mbotta l-paċi għal ġid tal-popli f'dinja fejn hemm min rewwaħ l-eskalar ta' gwerer li qed iseħħu fuq l-adba tal-Ewropa. I know Malta knows that we must build a new age of security, not by trying to turn the clock back, but by getting the future right. If we work together, if we listen to and learn from each other, if we understand and appreciate the desire of our citizens to take back control of their lives, we can and we will get the future right. Robert Abela, il-Prim Ministru li jisma' mingħand it-tfal u anke mingħand iż-żgħażagħ għall-preżent u l-futur ta' dan il-pajjiż. Robert Abela bi prinċipji soċjali u mexxej deċisiv.